Preżenti fuq il-programm Breakfast News il-ħadd filgħodu l-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona li semma kif is-sena 2013 hija sena rekord tal-proġetti approvati kemm b'investiment lokali u dak barrani. Naraw illi meta tikkompara ir-rata ta' proġetti barranin li ġewwa Malta u bdew Malta, ma twaqqat magħhom il-proġetti ġodda ta' Maltin f'Malta, plus l-espansjonijiet ta' tnejn li huma, kellna sena mhux rekord kbir issa. Il-Ministru fisser kif ir-rata tal-investiment barrani kif ukoll ir-rata tal-investiment lokali f'pajjiżna żdiedu bil-bosta. Dan jidher biċ-ċar kif is-sena 2010 kien hawn biż-żewġ kumpanniji barranin joperaw f'pajjiżna. Al kontrarju ta' dan fis-sena 2013 f'għaxar xhur il-Gvern irnexxielu jattira lejn pajjiżna 36 investiment barrani. Manuel, foreign direct investment, ġifieri dawn in-nies li ġew minn barra joperaw, fl-2010 kellna 2. Fl-2011 muna tajjeb ħafna, kellna 9. Daw fabriki ġodda. Fl-2012 erġajna kellna 2. F'dawn l-10 xhur kellna 36. Ġodda daw. L-istess jingħata l-espansjonijiet u għall-investimenti lokali. Fil-fatt kien hemm approvazzjoni ta' 50 proġett ġdid u 30 espansjoni lokali. Il-forecast tagħna minn dawn il-proġetti li għamilna f'dawn l-10 xhur matul it-3 snin li ġejjin ħajkonna ħanħolqu impjiegi ta' madwar 2600 job ġdid. Il-Ministru komplejt li qed isiru taħdidiet kontinwi mal-MCAST u fl-istess ħin ġie ffirmat Memorandum of Understanding bejn l-MCAST u l-Malta Enterprise sabiex daw kollha li huma interessati li jaħdmu f'dan is-settur jingħatalhom it-taħriġ meħtieġ. Il-Ministru ma naqas milli jsemmi wkoll il-kwistjoni tal-kumpanija Aerofarm u saħaq li l-Gvern mhux talli ma abbandunax lill-impjegati li jinsabu f'riskju li tilfu xogħolhom iżda anzi l-Gvern bil-kollaborazzjoni ta' intrapriżi privati irnexxielu jaħseb għal xogħol alternattiv għal dawn il-ħaddiema.